Ġiet imnedija sejħa l-applikazzjonijiet għal Rockin Malta 2024. L-iskema għandha lan li tgħin finanzjarjament lill-artisti u organizzaturi ta' avvenimenti tal-mużika rock u s-sottoġeneri kollha tagħha. Kollox qed jiġu allokati total ta' 300,000 euro fondi. Il-kap eżekuttiv ta' Festivals Malta Franza Ġus qal li permezz ta' Rockin Malta, Festivals Malta tista' tkun ta' appoġġ lill-artisti lokali, organizzaturi u dawk li jippromuovu avvenimenti tax-xena mużikali rock. Il-mod nkunu qegħdin inġibu esponenti f'din il-mużika minn barra l-pajjiż, ma mhux biss. Qegħdin nosponu wkoll l-artisti Maltin, il-mużiċisti Maltin għal dawn il-mużiċisti barranin. U dik hija esperjenza li tgħinhom ħafna biex huma stess ikunu qegħdin jiżviluppaw il-mużika tagħhom. Iċ-ċermen ta' Festivals Malta Aron Zara saħaq li permezz ta' din l-inizjattiva l-Aġenzija tista' tilħaq wieħed mill-għanijiet ewlenin tagħha, dik li tipprovdi opportunitajiet lill-artisti lokali ħalli jesponu x-xogħol tagħhom. Min-naħa tiegħu il-Ministru Bonnici qal li din l-inizjattiva li tnediet lura fl-2017 irnexxielha tikseb popolarità ma' diversi produtturi u organizzaturi lokali li permezz ta' dawn il-fondi irnexxielhom itellgħu kunċerti ta' kalibru għoli li jesponu x-xogħol ta' diversi artisti u gruppi lokali kif ukoll artisti internazzjonali tal-ġeneru rock bħal Lordi, Barclay, James Harvest, Dream Theater, Crocus, Steve Hackett u ħafna aktar. Jiena nħares il-qudiem biex anke s-sena d-dieħla għax li qed innidullu huwa s-sena d-dieħla jkollna ismijiet kbar illi jingħaqdu mal-artisti lokali u jkomplu jmexxu l-qudiem it-talent straordinarju tagħhom u jkabbru il-prodott artistiku f'pajjiżna kemm għall-Maltin u anke għat-turisti.